Fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea 40% tal-iskart qed jintrema fil-landfill, ftit aktar minn 20% jiġi inċinerat, filwaqt li 25% jiġi riċiklat. Il-medja tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea hija ferm aktar avvanzata minn dak li qed jiġri f'pajjiżna fil-qasam tal-iskart. Is-sitwazzjoni f'pajjiżna hija ferm aktar inkwetanti. Għaliex jidher ċar illi bħalissa 86% tal-iskart tagħna għadu qed jiġi landfilled u 7% biss qed jiġi riċiklat. Dawn il-figuri huma biss il-bogħod minn dak li ftehim il-Gvern mal-Unjoni Ewropea meta suppost 50% biss tal-iskart li qed nipproduċu kellu jmur fil-landfills li Brincat qal lill-Gvern ilu jaf li mhux qed iżomm mal-miri tiegħu. Fit-tweġiba li kien tal-Prim Ministru lill-istess Leo Brincat is-sena l-oħra dan qal li Malta tiddisponi ma' 43,000 tunnellata ta' skart, aktar milli suppost. Li għalkemm naħa tal-Gvern u l-Wayserv qed ikun hemm ħafna ftaħir li bħalissa għaddejja rivoluzzjoni ħiemda fil-qasam tal-manager tal-iskart, ngħid veru hija waħda ħiemda għaliex qed nisimgħu ftit li xejn fatti li qed jista' jmiss bideħ u għalkemm setgħu saru avvanzi f'dawn l-aħħar snin, żgur għadna ħafna l-bogħod biex nilħqu il-minimu ta' dak li huwa mistenni minna bħala Stat Membru tal-Unjoni Ewropea.